Pass ieħor u għodda ġdida biex in-nies jikkomunikaw l-idejat, l-ambizzjonijiet u l-aspirazzjonijiet tagħhom mal-Partit Nazzjonalista. Kien dan il-kliem li l-Prim Ministru kap tal-Partit Nazzjonalista Lorenz Gonzi fetaħ l-attività li tbidu uffiċjali għal website il-ġdida tal-Partit Nazzjonalista mychoice.pn li saret fil-Park tas-Salini. Lorenz Gonzi qal li l-ħsieb wara din il-website u li n-nies ikunu eqreb lejn il-qalba tal-Partit Nazzjonalista u viċe versa. Aħna importana minnek, kompla l-Prim Ministru, il-ħtiġijiet u l-aspirazzjonijiet tiegħek huma l-prijorità tagħna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista neħħa kull ħajt li kien jifret lil Malta mill-kumplament tad-dinja b'diversi modi, l-indipendenza li għamlet lil pajjiżna stat sovran bħal ħaddieħor, l-isħubija ta' Malta fl-Unjoni Ewropea li poġġiet lil Malta mal-mejda tad-deċiżjonijiet bl-istess vuċi ta' pajjiżi oħra u bl-investiment tat-teknoloġija tal-informatika li ankrat lil Malta f'dinja globalizzata. Lorenz Gonzi qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem ħadem għal kisba tal-istampa l-kbira, l-indipendenza, il-ġlied tad-demokrazija u sħubija fl-Unjoni Ewropea. Wara dawn il-kisbiet, il-pass li jmiss u li l-Partit Nazzjonalista jaħdem lejn il-milja tal-aspirazzjoni u l-aspettattivi ta' kulħadd. Fil-waqt li fl-snin li għaddew kien neċessarju li nġibu għal pajjiżna l-istampa l-kbira, id-drittijiet li titkellem, l-indipendenza ta' pajjiżna, is-sħubija fl-Unjoni Ewropea. Issa qegħdin f'fażi fil-punt fejn ngħidu imminti fil-karriera tiegħek, fil-ħajja tiegħek, x'inhuma l-ambizzjonijiet tiegħek? Xi trid issir? Fejn trid tmur? U qal li l-idejat tan-nies huma importanti għall Partit Nazzjonalista li qed jaspira għal politika open source fejn l-idejat huma ta' kulħadd u ssir ħidma flimkien biex dawn jitwettqu. Fl-attività l-Prim Ministru wieġeb għal diversi mistoqsijiet minn nies preżenti fost oħrajn dwar l-opportunitajiet li toffri t-teknoloġija li eliminat l-iżvantaġġi taċ-ċokon u l-insularità ta' Malta. U kien għalhekk, kompla Lorenz Gonzi, li gvernijiet nazzjonalisti dejjem investew fl-edukazzjoni, qatt mal u skejjel iżda fetħu ġodda u investew biex l-edukazzjoni tkompli mixja l quddiem. Il-Prim Ministru tenna mill-ġdid li l-priorità tal-Gvern tibqa' ix-xogħol u li jieħu d-deċiżjonijiet meħtieġa biex jitħarsu l-impjiegi. Din tal-aħħar ħadd li fil-Partit Nazzjonalista ma jiddikjara. U refera wkoll l-opportunitajiet kbar li qed jinħolqu fil-qasam ta' riċerka u l-iżvilupp, kemm fil-qasam tal-bioteknoloġija bil-Life Sciences Park kif ukoll fis-settur tal-logħob online fuq computers, tablets, smartphones u consoles. Lorenz Gonzi qal li hemm possibiltajiet tajbin ħafna li dawn is-setturi jiżviluppaw bħalma żviluppa fl-aħħar snin is-settur tas-servizzi finanzjarji.